Il-membru parlamentari laburista Davina Sammut-Hili hija fost id-diretturi li saru referenza għalihom f'rapport tal-Awditur Ġenerali illi sab id-diretturi fih dan l-entità tal-Gvern Malta Government Investment taw lilhom infushom rigali mingħajr ma ġabu l-awtorizzazzjoni mill-Ministeri. Dan ifisser li l-verifika tal-infiq li saret sabet li kien hemm gwadan minn bosta benefiċċji żejda li ttieħdu minn membri tal-bord tad-diretturi u li ma kinux konformi mar-regolamenti. Il-membru parlamentari Davina Sammut-Hili ġiet appuntata f'dan il-bord lura fl-2017 u infatti rapport tat-Times of Malta jixed li għalkemm sar tentattiv minn din il-Kamra tal-Aħbarijiet tad-Domandi Sammut-Hili naqset milli twieġeb. Fis-sena 2021 instab li dan il-bord kollettivament ħallas 64,000 euro żejda minn kemm huma intitolati. Total ta' 30,000 euro minn dan l-ammont kien imniżżel bħala subsidiary allowance sempliċement għal attendenza għall-laqgħa ġenerali annwali tal-korporazzjoni. Fi kliem sempliċi ingħataw flus għal ixwettqu dmirhom li bħala diretturi ikunu preżenti għall-AGM. Mir-rapport tal-Awditur instab li tħallsu 19,000 euro addizzjonali f'Directors Allowances. Bl-Awditur Ġenerali ma seta' jsib l-ebda dokumentazzjoni li tagħti dettalji dwar x'kienet kopri eżatt din l-allowance partikolari. Saru wkoll ħlasijiet addizzjonali ta' 6,000 euro li ġew imniżla bħala allowances tal-mobile, 5,000 euro f'miżati segretarjali u 4,432 euro f'allowance għal-fuel. Ir-rapport tal-Awditur saħaq li mill-minuti li nstabu kien hemm nuqqas kbir f'ċertu dettalji dwar l-infiq. Dan in-nuqqas ikompli jitfadaw l-ikraħ fuq kif sar użu ħażin minn fondi pubbliċi biex id-diretturi tal-bord fih dan din l-entità governattiva jagħtu lilhom infushom dawn ir-rigali.